mill-aspet personali kontent għaliex hawnhekk biss ma konniex biss qegħdin nivvotaw għal 3 snin, 4 snin li ġejjin, però żoq ukoll kien vota fiduċa fix-xogħol li twetta u li sar tul dawn is-snin. Il-delegati japprezzaw dak li tkun għamilt tul is-snin ħa ngħidlek, mhux sempliċiment fl-aħħar snin. Jafu li kif se jfittxuni jsibuni. Huwa sodisfazzjon kbira lija għall-familjari tiegħi u anki għal dawk kollha li hemm fija. Kienet kampanja interessanti fejn kien l-opportunità li tagħmel clubs u member associations u apprezzajt ix-xogħol kbir li tisir fil-futbol Malti. Ninsab determinat kif dejjem għamilt li naqdi dmieli b'integrità u professjonalità għal ġid ta' futbol Malti hija li nibdew era ġdida u l-futbol Malti jieħu dak li jistħollu fis-sens li jagħmel qabża fil-kwalità. Issa ddiet l-elezzjoni, kull elezzjoni m'hemm ġdubi tħej li ġib xi naqra ta' firda sa hemm żmien u hemm bżonn li jsir proċess ta' rikonsiljazzjoni, hemm bżonn li jsir proċess ta' unità, nibdew immedjatament minn nhar it-tnejn, inxamlu l-kmiem biex nieħdu l-futbol fejn verament jixtraqlu. Forward together, dak li hemm minna u dak li se nkunu qegħdin wettqu.